l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ftit sigħat il-bot mill-ftuħ uffiċjali tal-ewwel Bjennale tal-Arti f'pajjiżna, mistednin u ġurnalisti minn madwar id-dinja ingħataw l-ewwel toma ta' dan l-akbar avveniment internazzjonali tax-xorta tiegħu. Din id-dawra gwidata saret fis-siti ewlenin fejn se jkun hemm il-wiri tax-xogħlijiet tal-Malta Bjennale d'Art. Dawn il-mistednin lokali u internazzjonali flimkien ma' 20 ġurnalist internazzjonali żaru s-siti storiċi fejn hemm esibiti l-installazzjonijiet mal-artisti infushom fejn fehmu l-ispirtu ta' din iċ-ċelebrazzjoni artistika estensiva li se tibqa' għaddejja sal-31 ta' Mejju. Huma ttieħdu fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Main Guard fil-Biblioteka Nazzjonali il-Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija, il-Knisja tal-Pilar, il-Berġa ta' Aragona u Underground Valletta. Din il-gwida saret qabel iċ-ċerimonja tal-ftuħ li se ssir it-tlieta mill-President ta' Malta George Fella fis-Sala ta' Tron fil-Palazz tal-Gran Mastru il-Belt. Waqt il-gwida lil dawn il-mistiedna kkummenta l-President tal-Malta Bjennale d'Art u ċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajjar. Xurtu għal ta' tħejjija sa wasalna ftaħna l-bibin tagħna. Dan jgħidulu l-preview. Il-preview ġifieri fejn l-artisti l-mistednin tagħna ġejjin minn madwar id-dinja kollha jiġu jduru jaraw dak li hemm lest għall-pubbliku u għal min iżurna għal daxxarejn u nofs li ġejjin. Esperjenza unika għall-artisti, esperjenza unika għalina, imma esperjenza unika għall-Mediterran għall-poplu Malti. Dan huwa l-Malta Biennale d'Art, l-ewwel edizzjoni. Merħba lkoll.